L-applikazzjoni għal bini ta' supermarket fuq Art Verġni f'San Ġwan ġiet irtirata. Ħabbar dan is-sindku tal-lokalità Trevor Fenech permezz ta' post fuq Facebook fejn wera wkoll ritratt tal-istat tal-applikazzjoni minn fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ippjanar fejn jingħad li din issa ġiet irtirata. L-applikazzjoni għal żvilupp ta' supermarket, parkeġġ, uffiċini u mħażen anċillari fuq medda ta' 7,000 metru kwadru fl-inħawi magħrufa bħala ta' Ġnien it-Tut bis-swits kollha fiż-żona tal-Balal kienet sabet l-oġġezzjoni ta' ħafna. Fil-fatt, il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar jiem ukoll iddikjara l-pożizzjoni tiegħu kontra dan il-proġett e kif iddiskrivih bħala wieħed li huwa non-starter u li mhuwiex parti mill-viżjoni tal-Gvern Laburista. Is-sindku spjega li kien ċar kristall li kieku baqgħet għaddejja din l-applikazzjoni u kien seħdem qatih kontrija flimkien mal-Kunsill Lokali. Fenech sostna li jinsab sodisfatt li s-sens komun rebaħ fi stadju hekk bikri u rat ħajru wkoll għall-appoġġ kontinwu li sab mill-Prim Ministru Robert Abela biex din iż-żona ma tintmiss. Waqt li ringrazzja wkoll ir-residenti tal-appoġġ tagħhom wiegħed li se jibqa' jaħdem favur in-nies tal-lokal u temm il-messaġġ tiegħu billi sostna li vot għall Partit Laburista fit-8 ta' Ġunju ifisser vot favur vuċi soda u effettiva għan-nies ta' San Ġwan.